14,000 turist se jkunu qed jattendu għas-7 edizzjoni tal-Glitch Festival f'Malta u li bejnietom mistennija jħallu mal-15 miljun euro fl-ekonomija Maltija. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo fil-fost tal-Belt, il-post fejn fih se jsir il-ftuħ ta' dan l-avveniment it-tlieta. Ta' min jinnota kif għal-festival se jattendu turisti minn madwar 70 destinazzjoni differenti minn madwar id-dinja. Din is-sena wkoll jirriżulta li l-festival se jara rekord ta' barranin ġejjin mill-kontinent Awstraljan li jammontaw għal aktar minn 2000 waħedhom. Il-Ministru tenna li dan il-festival qed isir fl-aqwa ġimgħa tat-turiżmu għal pajjiżna fejn kemm il-prezzijiet ta' titjiriet kif ukoll l-akkomodazzjonijiet ikunu fl-ogħla livell tagħhom. Dawn huma avvenimenti li jkomplu jsettqu l-offerta turistika tagħna filwaqt li niddiversifikaw dejjem iżjed dak kollu kapaċi joffri pajjiżna kemm għat-turisti u anke għal Maltin sabiex bekk verament ikollna prodott turistiku u offerta ta' pajjiżna aħjar milli kellna fis-snin li għaddew. Tkellimna wkoll ma' Kevin Ellul, wieħed mill-organizzaturi tal-festival, li saħaq kif kull sena dal-avveniment li se jara sem ta' aktar minn 70 artist mużikali differenti qed ikompli jiġbed lejh aktar nies minn kull rokna tad-dinja. Qed nistennew konkurrenza qawwija, l-festival huwa prattikament sold out. Ġejjin madwar 14,000 turist jattendu speċifikament għall-festival, ovvjament biex jieħdu pjaċir b'tala tagħhom u l-festival fejn għandna waħda mill-aqwa line-ups madwar l-Ewropa bħala festival. Sa dan it-tant il-Ministru Bartolo qal ukoll kif fil-waqt li hemm ħidma biex pajjiżna jkompli jattira turiżmu ta' kwalità, l-ekonomija Maltija din is-sena se tkun qed iddaħħal ma' 3 biljun euro minn dan il-qasam ewlieni.